Tweġiba tal-Ministru tat Traffiku wara Farrugia fil-Parlament dwar il-problema li hemm fil-Marsa fi triq it-Tiġrija fejn ir-residenti biex jaqsmu t-triq qed ikollhom jimxu 500 metru għajmet reazzjonijiet ibsin min-nies tal-Marsa. Sa ftit xhur ilu l-Marsin kienu jaqsmu t-triq permezz ta' pedestrian crossing. Bil-Ministru jgħid li hu propona li jkun hemm shuttle service għax in-nies semaħħom. Jiena ġej minn dak id-distrett, ġifieri naħseb illi iktar minni ħadd ma jista' jitkellem dwar din l-issue illi għandna. Kelli laqat mas-sindku wkoll tal-Marsa fejn proponejt għaliex jiena n-nies smajthom illi la darba dawk il-persuni jixtiequ forsi jagħmlu użu inqas minn dawn 400 metru illi jkollhom jimxu b'mod sigur, jużaw ix-shuttle tal-Kunsill Lokali. Il-punt tiegħi kien dan. Sinjuri illi toqgħodu hemmhekk. Il-Kunsill jista' joffrilkom 3 shuttles kuljum mingħajr ħlas, waħda filgħodu, waħda fl-ofsinhar u waħda fl-erba' biex bekk ikollhom l-opportunità illi jażlu jew jużaw ix-shuttle l-emmulaw bla ħlas f'qasir ħin. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura. Dan il-kumment tal-Ministru xejn ma niżel tajjeb mal-Marsin fejn iddiskrivew dan id-diskors bħala wieħed fqir. Persuna oħra qalet li l-Ministru għandu ħafna paroli. Oħrajn qalu li shuttle service se jkun qed jorbot lin-nies għal ħinijiet partikolari. Marsin oħra qalu li kliem il-Ministru ma jagħmilx sens għax mhux jgħixu il-problema. Tkellem ukoll is-Sindku Laburista tal-lokal fejn qal li ma jaqbilx li l-lights mhux jintużaw mir-residenti. Huwa qal ukoll li l-idea tax-shuttle service sa issa għadha ma ġietx diskussa u jemmen li mhux se jsolvi wisq il-problema li ntefet mill-Gvern fuq ir-residenti Marsin.